Għall-aħħar snin kemm ilu jiskonta s-sentenza tiegħu, Mario Borg magħruf iktar fost ir-residenti tal-Faċilità Korrettiva ta' Kordin bħala il-Pippo u għażel li qatt tal-ħin tiegħu jaħdem fl-isport. Jispjega li l-ħidma tiegħu fl-isport għenetu jissaħħaħ fil-karattru tiegħu imma fuq kollox ittieħ sodisfazzjoni li jara li sħabu jżommu bot mill-vizzi. Bħala futbol nħu pjaċir nara dak li jkun qed jaqta' minn ċertu vizzijiet biex intefa' ruħu għall-isport u tipprova tgħin il-sieħbek biex forsi l-qudiem insibu triq tajba. Fl-aħħar snin sar investiment fil-ground tal-Faċilità Korrettiva ta' Kordin li llum il-ġurnata u mammar b'terf artifiċjali fil-waqt li residenti jaqdu wkoll tim fil-lig tal-Masters bl-isem ta' Ġival. Illum il-ġurnata qed naħdem il-ground, għamilna l-ground bis-sintetik, tħanna ġo tim ġol Masters jgħidulhom, għandna tim tagħna huwa Ġival, qed nieħu ħsiebu jiena bħala kit manager, sejrin mhux ħażin.